Merħba kbar u żgħar għal Chatterbox il-ħin sar. Spera li intom sew, aħna lesti biex nibdew. Merħba tfal, grazzi tal-li qegħdin magħna. Illum il-video ħajkun fuq l-ABC bil-Malti. L-ewwel ħankantawha vera bil-mod u mbagħad ħankantawha naġlu kemm nistgħu. Lesti biex nibdew tfal. Meli ħansibu ċ-ċekċika tagħna, fejn ċ-ċekċika tagħna tfal ħanfittxuha. Ara fejnhom? Iċ-ċekċika għandna waħda kull wieħed. Lesti biex nibdew? Laqna, ħanibdew A, B, C, D, E, F, G, G, Ein, H, H, I, F, J, K, L, M, N, O, P, E, R, S, T, U, V, Š, S, Z. Grazzi tal-li smajtu lilna, darba oħra kantaw magħna. Tajjeb tfal, issa lesti biex inkantawha maġlin kemm nistgħu. Tajjeb tfal, lesti ruhkom ħalli nċekkxu iktar maġġel. A, B, C, D, E, F, G, G, Ein, H, H, I, E, J, K, L, M, N, O, P, E, R, S, T, U, V, W, X, Z, S, Z. Grazzi tal-li smajtu lilna, darba oħra kantaw magħna. Grazzi tfal u proset. Nispera li ħadtu pjaċir magħna u tinsewx subscribe like and share like and share Saħħaw ċaw saħħaw ċaw saħħaw ċaw saħħaw ċaw saħħa tfal għal darbohra.